Il-Partit Nazzjonalista se jkompli insisti biex l-inkjesta 17 Black tkun ippubblikata fl-intir tagħha sabiex il-poplu Malti wawċi kollu jkun jaf x'rabta kien hemm bejn l-esponenti tal-Partit Laburista u din il-kumpanija sigrita. Ek sostnew id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Claudette Buttigieg u Darin Karabot waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem Kastilja. Fin Claudette Buttigieg fakret kif din l-inkjesta kienet possibbli grazzi għall-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, l-MP David Kaza, l-avukat Jason Azzopardi u l-ġurnalista Daphne Caruana Galizia li kixfet kif il-kumpanija 17 Black kella rabta mal-ex Ministru Konrad Mizzi u l-ex Chief of Staff Keith Schembri. Buttigieg saħqet l-Partit Nazzjonalista ilu mill-bidunet jitlob li din l-inkjesta tkun ippubblikata u sostniet li hekk se jibqa' jsir. Anzi, il-Partit Nazzjonalista se jkompli jsaħħaħ l-għajta tiegħu. Aħna llum qegħdin insaħħu l-għajta tagħna biex l-Avukat Ġenerali ma tibqax il-pupazz tal-Prim Ministru u tal-Gvern imma tippubblika immedjatament ir-rapport tal-inkjesta maġisterjali fl-intir tiegħu u mhux il-konklużjonijiet biss. Dan għandha obbligu li hija tagħmlu jekk verament irridu ġo pajjiżna ikun hawn il-ġustizzja, jekk verament irridu li ssir ġustizzja mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, imma fuq kollox għaliex il-poplu Malti wawċi hekk jixralu. Minħat tiegħu Shadow Minister Darin Karabot sostna li minn dak li ġi żvelat joħroġ ċar li hemm allegazzjonijiet serji ta' rabtiet bejn dawk li kienu jaħdmu f'Kastilja u 17 Black. Rabtiet li kienu konfermati minn Keith Schembri stess waqt il-PAC meta qal li Konrad Mizzi kien talbu biex jagħmel bħalu ħalli kull ma jmiss isir deb. Għalhekk kompla jgħid Karabot di mhux biss amministrazzjoni ħażina ta' fondi pubbliċi imma kwistjoni fejn saret xi ħaġa illegali u b'intenzjoni. Minn hawnhekk issa nfakkar illi l-istess għaliex il-Prim Ministru qed jgħid li għandha tiġi pubblikata, fl-aħħar mill-aħħar jiddispjaċina illi kien hemm din it-tip ta' logħba waqt il-PAC. Illi l-membri deputati laburisti jiddieħku b'din l-investigazzjoni u issa nafu illi hemm ukoll Avukat Ġenerali li qed taħbi dik l-istess konklużjoni. Il-messaġġ joħroġ ċar u nibqgħu ninsistu anke fid-dawl ta' dak li ħareġ tal-minuti ilu. Iva, l-inkjesta għandha tiġi ppubblikata kollha. Il-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem biex tkun stabbilita l-verità kollha. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista nnifsu jappella lill-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg sabiex tippubblika l-inkjesta sħiħa mingħajr aktar dewmien.